L-ammont finali huwa grazzi għalikom il-koll 356,187 euro. Grazzi, grazzi, grazzi minn qalbi. Din kienet somma miġbura fil-maratona ġbir ta' fondi li organizza l-Partit Nazzjonalista matul il-jum tal-Ħadd. Maratona illi matula bit-tema Int jixraqlek aħjar, eluf ta' Maltin u Għawċin taw l-appoġġ finanzjarju tagħhom biex il-Partit Nazzjonalista kun jista' jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex il-poplu Malti u Għawċi jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. F'intervent illi jagħmel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech saħaq illi dawk kollha li fl-aħħar snin beżgħu jitkellmu jew ma jixtiequx juru wiċċhom jistgħu jingħaqdu mal-Partit Nazzjonalista li għiex bil-ħidma tagħhom anke minn wara l-kwinti jistgħu jkunu parti integrali mill-bidla li dan il-pajjiż verament tixraqlu. Is-saħħa tal-oppożizzjoni tiġi mill-ħidma kollettiva, tiġi mid-direzzjoni mit-tmexxija li nkunu qegħdin nagħtu, però tiġi wkoll mill-ħidma ta' ħafna nies li jiġu flimkien. Aħna nemmnu illi familja b'saħħitha kif inhu il-Partit Nazzjonalista huwa parti integrali mis-saħħa tal-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. B'hekk biss nistgħu qegħdin inkunu l-vuċi tan-nies, hekk biss qegħdin inkunu l-vuċi tal-poplu. Bernard Grech sostna li bl-iskantament ta' bosta minflok jiddefendi lill-pazjenti u lill-familji Maltin u Għawċin il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jagħmilha tal-avukat tal-minġi jaħtfilna l-isptarijiet b'mod fraudolenti. Irridu nibqgħu attenti, irridu nibqgħu iffokati, irridu nibqgħu naħdmu biex l-ewwel ħaġa l-isptarijiet issa ma jerġa' jħodhom naħat u t-tieni nġibu lura il-mijiet ta' miljuni li ħadulna daw in-nies mingħajr ma għamlu dak li kellhom jagħmlu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li kulħadd qed jirrealizza li l-Gvern tal-Labor għamel taffiġa u issa Abela ħareġ b'dik li Bernard Grech iddeskriva bħala gimmick li jitlob lill-Awditur Ġenerali sabiex jara kemm ingħataw flus Stewart Healthcare u Vitals. Iżda staqsa domanda li kulħadd qed jistaqsi kif Abela ma jafx ta' Stewart x'ingħataw. Robert Abela qed jitlob l-Awditur Ġenerali biex l-Awditur Ġenerali jinvestiga xi flejjes ħadu Stewart. Mela skużi Robert Abela, ilek l-estim Prim Ministru, x'int qed tgħidilna li inti ma tafx xi flus tajthom Stewart f'dawn it-3 snin. Ta' filwaqt l-insista li l-Awditur Ġenerali diġà ħareġ żewġ rapporti ċanfar il-Gvern u mistenni joħroġ ieħor rapport li intalab qabel ma tħabbret is-sentenza tal-qorti. U għamel ukoll l-appell tiegħu għad donazzjonijiet biex il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista jasal u jasal għand aktar nies. Matul il-maratona parteċipaw ukoll diversi attivisti tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll deputati parlamentari nazzjonalisti. Tkellmu wkoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino kif ukoll it-Teżorier Mario Ellul, fejn il-koll wasslu l-appelli tagħhom sabiex kulħadd jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista u jsemma leħnu kontra is-serq tal-kwalità ta' ħajjitna.